تربح سوشت الليلي فوق بازي بيد اند بريكفاست جوا اللوكاندا سيفيو هوتيل اللي ينكلود الزوج الليلي في سويت بالحطة بيرسونالي في الكامرا تيك وتقاودي من التراتسين بيرسونالي عليك فدو تزبيح تالكوستا مالتية ويكند رلاسانتي عليك ووالشها سبيتشيالي يستيكم بيس مساج البورد Lura maħna u beħġarna veċitament gbir nisimaw l-vuċi tal-oraklu. Tajjeb illi nixbdilkom l-attenzjoni illi biex nikkonfermaw mal-ħabiba Zistana Ġosmar illi miex vera għannalieħ waqt din il-logħba kien hemm ċertu skorrettezza fejn jidħol is-surbaġġu iżda għalaqna għajn waħda u ħallejn għaddejja sabiex ikollu biżejjed punti. Issa nxtieq ngħidilkom illi ovvjament rebaħ din il-logħba it-tim ta' Ryan u għalhekk għandu 175. U jien kemm għandi ta' x'qalbi? Inti għandek 75 punt. Orrit. Ovvjament tajjeb li tkun taf il-tim ta' Ryan qed jissuperakom 175. Però fadalna, fadalna x'fadalna. Kemm qegħdin inti b'kollox għax qed sorry, so. 175. 175. Inti għandek 75. 75, tibżax. Tibżax ma naqtax qalbi. Eh, guide, dottar jagħmilek kuraġġ l-oraklu llum ukoll, tagħmel xek, tajjeb taqtax qalbhom. Taqtax qalbhom. Għax għandna logħba issa li hemm 50 punt involuti għal din logħba li jisimha. Sibx tilbes. Għajdin l-oraklu. Fiż-żewġ minuti li se jkollkom għad-dispożizzjoni tagħkom, tridu tlibsu lill-manikini daqs li kieku sirin jaraw logħba futbol ġewwa ta' għali il-ħadd. Tajjeb billi tkunu kreattivi fl-ispjega tagħkom. Okej, tajjeb. Ngħidilkom ukoll li għandkom 50 punt. Mela, se jgħazlu, moħħokem, se jgħazlu, nfakkarkom l-oraklu, l-bord tad-diretturi tagħna, ok? Tinsewx tistgħu tkunu avventurużi għaliex meta jmur jew logħba futbol. Ġeneralment ikun hemm min imur għax-show wkoll, ikun hemm min iħobb jilbes u hekk jiġifieri. Ala intom mhux se jkun xejn. Nistgħu jkun hemm min imur wara l-lunch jew qabel il-lunch. Ekku, ekku. Mela, proset, u biex jarawhom il-plejers ukoll. Mela, 5, 4, 3, 2, l-ħit la' issa! Bil-mod, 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 għara t-wedġaw. Għara t-wedġaw għanna l-Martes, daħlet gas down. Stefan mill-ewel għaddej minna ħat għattin tijaj u koll. Għanna l-Ritalin l-u koll ġabet. L-ħwejjeċ u għetna raw. Ħanattula. Li mill-ewel ħallibsu. Lil. Modella tana, l-lum il-manikin tana. Li li ħat l-lum, s-sax l-lum. U, kull ħat ta' d-dej fuq xoħlu, kull ħat ta' d-dej. Bum, bum, bum. Naħseb inna ħatana. Raċċi plejer u taħas ħazin helu helu. Raċċi plejer għaddejt jieġri u taħas ħazin tana, l-lura. Femx ta' bil-kollox jittikum, bil-mod, ikkalmaw, fadalkom minuta u 5 sekondi li tilqu propju minissa. All right, minuta. Ok, għara t-wedġaw, għara t-wedġaw, għara t-wedġaw. 50 sekondi. Grazzi, Oraklu. Jepur iksa se jgħawis. Ah, wa. Jina nkaddi kont il-libres, per eżempju. Ground. Jomux. Fadal 30 sekonda. 30 sekonda. All right, 25 jista tempu. Ħajjela bina, ħajjela bina, isma nistu għalli, titjela bina l-boyfriend. Ma nejnux. Le. Għallijom. Ma nejnu. 10 sekondi. Ellison. Ellison, 10 sekondi. Ellison. 10 sekondi. Ellison. 4, 3, 2, 1, stop.
Stop! Skada l-ħin! Skada l-ħin, daqsek. Issa dik għamilha ma' rasek. All right? Tajjeb. Mela, ħanibdew minnaħa tat-tim tiegħek ejja. Min ħajispjega? Ellison? Ellison, no. Aħna ta' pajsi il-mara tal-futboler. Ħossa daqshekk il-mara tal-futbol. Yes. Allora ma rridu xi qed tilgħu l-futbol u sħabu nimmaġin jara ma faqa. U daqsa barra? U din il-ġakketta. Wara l-lunch. Allura l-lunch. Okej. Biex tmur tgħidlu good luck. U tisfallu bewsa. Tibqi nazzjonala issa Victoria Beckham ħanaj. Eżatt, bravo, you got my vision. Għalek, marru fuq dak l-istil. Mela, nfakkarkom illi apparti u koll min jerba din il-loba għandkom u koll trattamenti grazzi l-Ocean Beauty bi prodotti refreshax tajjeb. Sma min jerba. Mela, min ħaj spjega minn naħa tiegħi? Aħna it-tema kienet thank you li sejra tara loba futbol. So ovvjament tkun sejra tara loba futbol ħadd qattaħin ħafna bil-qiegħda, so aħna lbisna l-makin l-modella tagħna tracksuit. Uħsib nira wkoll għall-coat just in case tkun il-kesħa. Sewwa. Kuxi xalla u hekk kienet tmur ukoll, però ma kellix. Skużi. Eżatt. Ma comfortable clothes u xalla ba' football. Sports. Illum qed nara żewġ opposti differenti, eh? Waħda. Aħna iktar relaxed. Il-partner jew tfajler il-mara tal-futboler illi Naħseb intom għandkom il-mara tal-futboler u aħna għandna il-partner. U l-oħra iktar. Naħseb. U l-oħra iktar komfi. Nar iktar komfortabel. Fimt. U marru flimkien. Eżatt. Mela, waħda ma nek bil-karozza, ma l-oħra mela ħanifu għaw. Ħanisimaw li l-oħra. Jomar bil-mixi, ta' għali. Tilanġu, dak ma bimx kont, toqgħod viċin, il-rabatu għed tistaw. Mela, sakemm nagħtu ċans lill-oraklu u lit-tim tal-produzzjoni tagħna jiddeliberaw, nilqgħu magħna llum, illum għandna għandna l-muffins illum, għandna l-muffins. Għandna magħna l-footballer! Hemm għal fejnu! Emmu applaws! Gowler jien, dejjem gowler nilab. Gowler? Dejjem gowler nilab. Anke jiena gowler kont. Illum għandna l-muffins għajn għabdu l-muffins. Vera gowler, għadek il-gowler, għadek il-gowler. Ma dekx. Ma l-iskola fil-break, kek kont il-għab gowler. Jena nasib fil-free time, għadek il-għab gowler. Taħse, samma t-kell, kek. Mela, għajde. Illum għandna l-muffins grazzi l-taxmun caterers. Għaraħi, għajdu għamentum bħal uffrit, għaxin imdef saħar faffirit uħri update id-dinda. Għalli għalik, ċantu għandu. Illum għanna ma finn zara. Tal-lemin ta' ċokolata, ta' sobajja. Għamentum ma country, ta' nafu. Lemon li tomxie lejn daw. Ta' lejn daw, le? L-intrita għalli. Ċantu l-intrita. Essa għanna l-figolli dal-għax. Mela, għara klu għajdinna. Ma testax ta' jom diskrezzjoni, zbiħu ek. Naħseb jew ma tajbin ħafna. Le ma tistax. Ħabba l-awtorità tax-xandir, ma tistax. Ma tistax. Għajdinna oraklu. Għajdinna inti. Mela, il-verdett tagħna hu illi rebbieħ illum. Huwa. Ġosman. Proset, proset. Proset, eja. Għara tuqqa l-immafins. Proset, għallu l-arbaħtu kol trattamenti minn għandħu l-Beauty Find Academy, tajjeb. Naħseb l-oraklu u t-tim iktar ħobbu jmorru l-futbol biex jaraw għek midraw xiloba. Għara, u morritkomx, isma, u morritkomx. Kif jini, di bil-lej, daħħa li dik. Is-serbaħt, eja, laqwa l-arbaħtu kol ma kom dal-għadib, għaw maħna. Sitru.